Ir-Rappreżentanza qawwija Tal-Mara Fost is-sitt Ewroparlamentari ġodda Maltin intlaqgħet tajjeb mill-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u Ugwaljanza Helena Dalli fejn qalet li Malta għamlet pass ieħor il quddiem lejn l-ugwaljanza bejn is-sessi fil-Parlament Ewropew. Dr. Dalli saħqet li flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej Malta qiegħda fil-quċċata fost il-pajjiż li rnexxielhom jilħqu dan l-an. Qalet li ż-żewġ kandidati li kisbu l-akbar ammont ta' voti miż-żewġ partiti kienu kandidati nisa. Hija tamat li s-suċċess tagħhom ikun ta' ispirazzjoni għal nies oħra biex jidħlu fix-xena politika. Madankollu qalet li dan is-suċċess mhux riflessjoni tas-sitwazzjoni fil-Parlament Malti li għandu t-tieni l-anqas persentaġġ ta' nisa fl-Unjoni Ewropea. Dwar dan, is-Segretarju Parlamentari Julia Farrugia Portelli qalet li tħares il quddiem biex fil-Parlament Malti wkoll ikollna ugwaljanza fir-Rappreżentanza. Qalet li l-ugwaljanza u l-bilanċ bejn is-sessi m'għandhomx kuluri politiċi u hija bżonjuża jekk tassew nemmnu f'soċjetà inklusiva. Fakret li bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika dwar miżuri pożittivi għal rappreżentanza ugwali fil-Parlament ta' pajjiżna u din se tibqa' miftuħa sat-tieni sieb ta' Ġunju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.